You know, it's ridiculous. We know what's happened. What are they trying to prove now? Are they trying to prove that he didn't do it? Dan huwa kliem Martin Cheatle, ħu Karen Elizabeth Cheatle li jisħaq kif il-familja tiegħu għandha xewqa waħda biss, illi l-awtoritajiet Maltin jirrilaxxew il-katavru ta' Karen ħalli jeħduh l-Ingilterra u jidfnuha. We're just waiting for them to say you can have the body back so we can fly her back. Everything else is all sealed up, not allowed to touch anything, and we're being told nothing. L-investigaturi huma konvinti li kien Jonah Juice ta' 54 sena mill-imġar li qatel lil Elizabeth li għandha wkoll 54 sena u li tgħix il-mellieħa u dan billi qarraqa u wara neħħa ħajtu huwa stess billi tagħllaq ma' siġra fil-wardija fil-limiti tal-imġar. Każi li seħħ nhar it-12 ta' Lulju li għadda. Ħu l-vittma jgħid li ma kienx faċli li minn Malta jċempel li żewġ uliet ta' Karen, Carly Emery li għandha 30 sena u Kevin li għandu 29 sena u jtihom l-aħbar. Because my next action was to actually phone her children. You could hear them gasping for breath. They just took their breath away. It's absolutely, I wouldn't wish that on anybody. Fl-aħħar 33 sena kienu biss 6 każijiet ta' omiċidju segwit minn suwiċidju kif jispjegalna l-espert tal-kriminoloġija Eddie Attard. F'Malta dal-fenomenu beda qisu 33 sena ilu għaliex fl-imoddi ma konniex nisimgħu bih. Imma xi wassal biex min ikun wettaq qtil ineħħu ħajtu bideħ wara. Ir-raġuni għal dan is-suwiċidju ħafna drabi tkun li l-persuna li tkun wettqet l-omiċidju tibda tara il-konsegwenzi li se titfaċċa u għalhekk neħħi ħajta bidejha. Għalkemm il-pulizija sabu żewġ noti li Jonah Juice ħalla u li jindikaw dak li wettaq, xorta waħda l-investigaturi qegħdin jistennew ir-riżultati tossikoloġiċi sabiex jirrilaxxaw il-katavru ta' Elizabeth Cheatle.